Ir-riforma estensiva fil-proċess tal-kompilazzjonijiet li ħabbar il-Gvern għal konsultazzjoni pubblika ftit tal-jemilu intlaqet mill-editorjali tal-Gazzetti. Fil-fatt fil-ħarġu tagħha tal-ħadd l-editorjal tal-Gazzetta Malta Today laqa dan l-iżvilupp importanti fil-qasam ġudizzjarju ta' pajjiżna, partikolarment fil-qorti kriminali. Żvilupp li ser jara fost oħrajn li l-kompilazzjonijiet għandhom jingħalqu fi żmien sena. L-editur tal-Malta Today sostna li dan l-iżvilupp huwa wieħed bżonjus. L-editur innota wkoll il-fatt li ser kun qed jitneħħa l-proċess ta' rinviji permezz ta' din ir-riforma. Dan wara li llum il-ġurnata l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali sar uffiċċju ta' prosekuzzjoni u bekk m'hemmx lokalija. L-istess editur irrimarka wkoll l-importanza li din ir-riforma issa ħarġet tal-konsultazzjoni pubblika. Dan minħabba s-sensittività tar-riforma u l-bżonn li tilħaq bilanċ bejn id-drittijiet tal-imputati u tal-vittmi fil-waqt li fl-istess ħin il-ġustizzja issir b'mod spedit. Intant, il-ħadd il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard intervjena waqt il-programm Paperscan fuq One fejn sostna li aspett minn din ir-riforma jeħtieġ approvazzjoni b'vot ta' 2/3 fil-Parlament u għabekk irrimarka l-importanza ta' triq il-qoddim għal din ir-riforma biex ikomplu jsiru l-bidliet importanti f'dan il-qasam. Dak li qed ikun propost hemm aspett minnu li għandu bżonn anke 2/3 tal-Kamra biex jiġi implementat. U għaldaqstant wieħed jistenna wkoll se tkun ir-reazzjoni min-naħa tal-oppożizzjoni għal din ir-riforma biex nassiguraw li kemm jista' jkun din ir-riforma tilħaq il-massimu tagħha li fl-aħħar mill-aħħar naħseb jiena kulħadd jirrikonoxxi li hemm bżonn inżidu l-effiċjenza mingħajr ma naqsu ċertament il-kwalità jew anke d-drittijiet ta' min ikun qiegħed tal-imputat li tiġi tisir il-prosekuzzjoni fil-konfront tiegħu, però naħseb jiena li it's high time li naraw ċertu differenzi isiru fis-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna b'dan ir-rispett qed nitkellmu fil-kamp kriminali.